Il-faċċati tal-gazzetti it-tlieta filgħodu stempħu b'titli mill-aktar pożittivi wara l-analiżi dettaljata tagħhom tal-budget għas-sena d-dieħla li ġie ppreżentat mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament. L-unika eċċezzjoni kienet il-gazzetta tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon li minflok komplet bl-istess negattiviżmu tas-soltu. Taħt it-titlu li l-familji huma l-aktar rebbieħa f'dan l-eżerċizzju finanzjarju annwali, it-Times stenniet li dawk li għadhom irabbu u għandhom tfal dipendenti fuqhom se jgawdu l-iżjed mill-pjan tal-Gvern ta' 160 miljun euro li jindirizza il-kriżi fir-rata tal-fertilità. L-iskema li qed tagħti l-akbar tax cut fl-istorja tal-pajjiż anka ikbar minn dik li ddaħlet din is-sena u minna gawda kull ħaddiem f'pajjiżna, il-familji bit-tfal se jibqalhom iżjed eluf fil-but fl-aħħar tas-sena sakemm uliedhom jilħqu l-età ta' 18-il sena jew 23 sena f'każ li jibqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja. L-orizzont ukoll tħares lejn il-budget li jdur madwar il-familji f'pajjiżna li mill-ġdid qed jerġgħu jsibu spalla fil-Gvern anke fl-aktar żminijiet ta' sfidi internazzjonali fejn pajjiżi oħrajn qed ibatu bil-kbir. Il-Gazzetta tal-General Workers Union tixbor elenku tal-aktar miżuri soċjali li prattikament joqtu direttament lil kulħadd. Minn barra it-tnaqqis sostanzjali fit-taxxa tal-ġenituri jinkludi iż-żieda mill-ġdid lill-pensjonanti li s-sena d-dieħla se tkun minn tal-inqas 10 euro fil-ġimgħa, 15% aktar fl-istipendi lil dawk li jibqgħu jistudjaw u anke il-ħlas mill-istat ta' 65% ta' kull żieda li tingħata lil ħaddiema stabbiliti man-negozji. Fl-etorjal tagħha, il-Gazzetta tisħaq li dawn il-miżuri kollha huma riflessjoni ċara u tanġibbli tas-saħħa ekonomika li pajjiżna għandu llum u li se jibqa' jkollu fil-futur u kif dan juri laqgħa li qed jipprevali fil-finanz tal-Gvern. Bit-titlu A Family Affair, il-Gazzetta Malta Today ukoll irreferiet ukoll l-żieda ta' 500 euro fil-bonus ta' twelid, il-250 euro aktar fi Children's Allowance li dawk li għandhom l-inqas dħul, 15% aktar fl-istipendi u l-grants ta' 500 euro għall-laptops l-istudenti tal-10 u 11 sena. Il-Gazzetta wkoll elenkat kif kull familja bit-tfal se tintlaqat fit-tnaqqis tat-taxxa skont il-komputazzjoni rispettiva u l-ammont tat-tfal li għadhom qed irabbu. L-istess għamlet il-Malta Independent li fuq l-ewwel faċċata tikkwota lill-Ministru għall-Finanzi jgħid kif il-budget 2026 jagħti prosperità qawwija u jirrifletti l-kuraġġ biex jinbena ġejjieni aktar b'saħħtu. L-etorjal tagħha wkoll jitkellem dwar l-eżerċizzju fiskali immirat biex issostni l-familji. Bil-maqlub ta' dan kollu u fl-istess vena wara kull budget fl-aħħar 13-il sena, il-Gazzetta Nazzjonalista għażlet li ma tara xejn pożittiv f'dan il-budget minflok tgħid li d-dejn se jisplodi anke jekk l-akbar istituzzjonijiet internazzjonali u aġenziji ta' kreditu għadhom qed jirrimarkaw inkluż sal-aħħar jiem kif il-finanzi tal-pajjiż jinsabu taħt kontroll. Dan anke jekk il-Gvern qed joħroġ miljuni kbar f'sussidji lill-familji u n-negozji biex iżomm l-istabilità nazzjonali, riċetta li qed twassal għall-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea.